I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling, I'm happy again. Jgħidu li l-bini ta' Malta sħun fis-sajf u kiesaħ fix-xitwa. X'nistgħu nagħmlu biex il-post fejn ngħixu ikun sħun fix-xitwa u frisk fis-sajf? L-aħjar li nitalmu nibnu biħsieb minn qabel. Intom lesti li tagħmlu t-tibdil li jinħtieġ? Tridu x'nistaqsu lil Giuseppe l-għannej? Biex fix-xitwa tħoss sħana! Fittex xkora banana! Jekk joffrulek biex tagħmel insulation mal-ħitan u double glazing matwil, ħallas kollox il-gvern, inti taċċetta? Ġoħjar qed tihom li flus hija mbagħad nara jien. Mela llum hawn sistemi biex tiksi l-ħitan fejn is-sħana ma toħroġ u l-kesħa ma titħolx, qisek il-best coat fix-xitwa. Tajba di, u fis-sajf se nagħmlu. Imma jekk jirnexxielek fis-sajf ma tħallix ix-xemx tidħol, il-frisk ta' filgħodu jibqa' l-jum kollu. Ejja Mills, aħna nagħmellek bela kafe li fnaqbin. U dik it-terġa' familji tu, inti ma fimtux kollejiet. Fil-qalb kollha, Giuseppe. Kemm għandek ħelu hawn, Giuseppe? L'għandek sħana laqas kesħa. L-aħjar Miss, nagħmlu lill-uliedna biex jibnu skont iż-żminijiet. Mela ħa ngħidlek sigrit. Diġa qed iħejju courses biex jolmu l-bennija kif jibnu skont iż-żminijiet. Qed iħejju l-korsijiet sabiex jimxu maż-żminijiet. Singing in the rain, what a glorious feeling, I'm happy again. I'm laughing at clouds. F'Ottubru tal-2013, il-BICC, jew il-Building Industry Consultative Council, li għandu responsabilità li jagħti pariri l-Gvern fuq l-aħjar sistemi li huma rakkomandati għall-industrija tal-bini, organizza seminar fil-Mediterranean Conference Center. L-organizzaturi kienu jinkludu lill-partners tal-proġett Build Up Skills li jistudja l-aħjar taħriġ għal min irid jitgħallem is-sena tal-bini. Il-partners huma l-NGO Volontarja Miema, il-Kulleġġ tal-Arti, Snajja u Teknoloġija, MCAST, u il-Malta Chamber Foundation li ħarġet mill-Kamra tal-Kummerċ. Il-proġett Build Up Skills huwa kofinanzjat mill-Unjoni Ewropea taħt il-programm Intelligent Energy Europe. Is-seminar sar biex jiġu diskussi l-aħjar metodi biex l-MCAST tallem lill-ħaddiema tal-industrija tal-bini u lill-istudenti li jridu jitalmu s-sena kif jużaw l-enerġija baqa l-intelligenza. Ġew diskussi wkoll l-użu ta' materjal u sistemi ġodda biex il-bini tagħna jkun armat tajjeb mill-ewwel biex iżomm il-frisk jew is-sħana kif jinħtieġ u bekk enerġija ma tinħeliex. Wara identifikajna l-skill gaps li hemm fil-ħaddiema tagħna għal dik li hija skills fil-energy efficiency, ikun nistgħu naraw kif dawk l-skill gaps ħanindirizzawhom. Infakkar li tal-proġett nitkellmu fuq il-Build Up Skills huwa proġett li huwa funded mill-Unjoni Ewropea. Nistgħu nagħmlu training sessions meħtieġa ħalli nagħmlu lill-instructors l-ewwel net, eventwalment il-ħaddiema tagħna f'daw l-skills li hemm bżonn li jkollhom. Importanti li nenfasizzaw li mhux qed nitkellmu fuq energy efficiency b'mod ġeneriku, qed nitkellmu fuq training. Mhux qed nitkellmu fuq training ta' kwalunkwe ħaddiem, imma training speċifikament għal nies li huma involuti biex itejbu l-energy performance tal-bini tagħna. Id-deċiżjoni kienet li jinfokaw fuq vocational training u mhux fuq training professjonali ta' inġiniera u ta' architetti, u r-raġuni kienet biex ikun żgurat illi dak il-settur partikolari jiġi indirizzat b'mod iktar effettiv. Fl-aħħar mill-aħħar niggwadanjaw bħala pajjiż għaliex iktar inkunu f'pożizzjoni li nilħu targets ta' 2020. Però kull forma ta' feedback tista' tkun forma ta' email, anke mill-workshops illi se jkollna hawnhekk, inħeġġiġkom biex
tad-dwina. Okay? Ħalli aħna nkunu nistgħu anki nikkonsidraw feedback oħra biex sal-aħħar tal-proġett ngħidu fuq ir-roadmap hija finalizzata. Wara li tkellmu l-esperti fuq il-qasam, saret diskussjoni miftuħa bejn dawk li huma medħla tal-industrija tal-bini u l-familji ta' dawk li għandhom wlidhom jixtiequ jistudjaw is-snajja tal-industrija tal-bini. Imma aktar minn hekk inkunu nħejnu l-pajjiż ukoll biex nilqu l-energy targets li għandna bħala pajjiż sas-sena 2020. Biex imgħadqu daw l-inizjattivi sinjuri, għandna bżonn ħaddiema mħarġa u għalhekk nerġa' niġi l-importanza ta' dal proġett li qegħdin ingwettqu proprju bħalissa. Jiena ċert li flimkien nistgħu ngħinu sabiex pajjiżna jkun jista' jilħaq l-limiti tiegħu tal-enerġija sas-sena 2020. Aħna morna nistaqsu lill-protagonisti tal-proġett Build Up Skills. Kif jaħsbuha fuq l-ħtieġa u l-metodi tat-taħriġ biex nitgħallmu skont iż-żminijiet kif il-bini tagħna ikun qed juża enerġija baqal u intelligenza. Il-Kunsill Konsultattiv għall-Industri tal-Bini BICC kien ġi fis-seħħ fil-1997 u fih ħaddan forum ta' dawk l-stakeholders kollha li huma qegħdin fl-industrija. Ġifieri għandek minn kontratturi għal żviluppaturi, periti enġiniera, teaching institutions, il-unions jirrappreżentawhom, ir-regolaturi tal-gvern li jirregolaw din l-industrija. Abbeħtu bieħora 23 stakeholder f'dan il-Kunsill. U waħda mid-deċiżjonijiet li konna ħadna fil-bidu ta' dat-ħadni ta' il-Kunsill kienet propju li għandna naraw kif nagħmlu sabiex il-bini eżistenti għandna f'pajjiżna jiġi riġenerat. Riġenerat mhux biss sabiex inġibu on stream dak il-vacant property li hemm tant iluf minnhom, imma aktar minn hekk biex dik il-proprjetà li għandna nagħmluha aktar effiċjenti fil-mod kif titħaddem, mod partikuli fidħol enerġija. U allura konna tħanna għal dal proġett imsejjaħ Build Up Skills flimkien mal-partners tagħna sabiex aħna nkunu nistgħu naraw kif il-ħaddiema li għandna fl-industrija intuhom il-ħiliet ċessarji sabiex ikunu kapaċi u ma jwettqu xogħlijiet meħtieġ fil-proprjetajiet li aħna għandna f'Malta. Permezz ta' hekk aħna nkunu qegħdin nikkontribwixxu mhux biex billi ntejbu l-proprjetà li għandna, imma innaqsu l-ispiża li għandhom in-nies biex huma jkunu jistgħu jaraw li l-enerġija fil-proprjetà tagħhom titnaqqas il-konsum, aktar u aktar il-pajjiż ikun jista' jilħaq it-targets tiegħu ta' 2020 għal dik li enerġija. Inġinier Buttigieġ, x'iswa li nħarġu anke lil dawk li diġà qed jaħdmu fl-industrija tal-bini biex jitemmu l-metodi ġodda tal-użu tal-enerġija b'intelligenza? Jekk ikolna workforce knowledgeable, ikolna teknoloġija implementata kif għandha tkun implementata. Sur Borġ, x'inhi l-aktar ħaġa urġenti li hemm bżonn tidentifikaw biex tapplikaw l-informazzjoni li toħroġ mill-proġett Build Up Skills? Mela, l-ewwel ħaġa importanti li wieħed identifika huwa il-bżonn ta' taħriġ. Il-bżonn ta' taħriġ qiegħed hemm ukoll biex il-ħaddiema jew studenti prospettivi ikunu mħarġa biex il-bini, u meta tnajd bini mhux biss il-ġebla ma anki s-servizzi tal-bini ikunu iżjed effiċenti. Issa meta nitkellmu fuq bini u servizzi tal-bini, barra l-bennej, ġifieri li jibni l-ġebla fuq il-ġebla, hemm numru ta' xogħlijiet oħrajn. Fosthom insemmu min jagħmel installation ta' air conditioner, min jinstalla sistemi tal-plumbing. Issa biex ikollna bini effiċenti, anki l-ħaddiema iridu jkollhom dawk li ħana ngħidulhom skills biex ix-xogħol tagħhom ikun iwassal ukoll għal dawk li ngħidulhom energy efficiency targets. Biex nagħti eżempju faċli u prattiku, jekk wieħed jagħmel installation, for eżempju ta' numru ta' pipes jew plumbing system, u ma jkunx insulated, allura jfisser li se jkun hemm sħana li ħirġa jew kellha jkun hemm xi leak tal-ilma. Allura mekk qegħdin innaqsu l-effiċenza. Finalment il-ħaddiema tagħna jkunu trenjati u allura jilħqu livell ta' workmanship adekwat. Sura Bela, x'taħseb li ġara biex tlifna rispett tal-isnajja tagħna? U x'tgħidilhom li żgħażagħ tal-lum? Li ġara li dari l-tfal kienu jgħidulhom: studja skola, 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 skola. Aw ħafna periti, avukati u notara u sewwet. U s-sena s-snajja tagħna x'ħan nagħmlu bihom? Ħanġibu l-barranin biex jaħdmulna x-xogħol tagħna? Saret il-fonda s-snajja, s-sena tal-bini jarti.
jena nħeġġeġ iż-żgħażagħ tagħna biex jieħdu s-sena tal-bini għax mhijiex kastik ejjar tinerġa' ngħid. Intifhem, u jibżgħu għaliha u jkunu gburin li qed jaħdmuha. Sur Borġ, inti għamilt esperiment virtwali u ieħor konkret biex tara kemm tifranka konsum tal-enerġija jekk tuża materjal bażiku li jinstab Malta u prodotti innovattivi li jitħaltu miegħu. X'kien ir-riżultat konkret li ħriġt minn dan l-istudju? Bdejt nara x'materjal nista' nuża dejjem fl-ambitu ta' Malta biex aħna tgħinni biex innaqqas dak il-konsum tal-enerġija. U b'hekk wasalt f'ħafna materjali differenti. Sib materjal partikolari li huwa polyurethane li għandu l-juvelju tiegħu hija tajba ħafna huwa 4 generation insulator. U naqqas, bis-saħħa tiegħu naqqast 50% tal-konsum. Issa hemm mbagħad problemi kif għandek tista' tagħmel l-installazzjoni. L-installazzjoni sibt metodu għal-Malta wkoll li tajjeb għal-Malta. Ġifieri wara li għamilt imbagħad l-istudju, għamiltu fil-prattika. U fil-prattika indunajt li r-riżultat tat-teorija ġi l-istess fir-riżultat totali. U għalhekk naqqast l-enerġija 50%. Bl-għajnuna ta' dawn l-esperti, intbaħna kemm ħaġa serja li nużaw l-enerġija fil-bini baqa' l-intelligenza. Għalhekk se jsir taħriġ adekwat, kemm lil min diġà jaħdem fl-industrija tal-bini u anke lill-istudenti ġodda. Bit-taħriġ il-ġdid, is-sena tal-bini terġa' ssir arti. Hekk ikollna l-ħila nsaħnu fix-xitwa u nżommu frisk fis-sajf bl-inqas ħela ta' enerġija. Għadi ħajju l-korsijiet sabiex jimxu ma' żminijiet. Just singing in the rain, what a glorious feeling, I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark up above. The sun's in my heart and I'm ready for love. Let the stormy clouds chase everyone from the place. Come on with the rain, I've a smile on my face. I'll walk down the lane with a happy refrain, just singing, singing in.